Ma nirduċux l-Ewkaristija għal-ikla biss, iva mid-dimensjoni ta' ikla, pero mid-dimensjoni sakrifikali għalhekk fuq l-artali konna l-kurċifiss meta nqazzu, biex niftakru li aħna qegħdin fuq il-Kalvarju ma nkunux laxki fiha. Nkunu konxi, kienu ħobbida ħafna l-Papa Giovanni Paolo II għas-saċerdoti, kunu konxi li hemm il-Madonna magħkom waqt il-konsagrazzjoni, kif kienet ma' Ġesu fuq il-Kalvarju. Marija da qrib tas-saċerdot b'mod uniku waqt il-Quddisa u għal-post ħanejtek fejn is-saċerdot jista' jiltaqa' ma' Marija. Minnu il-Papa saħansitra jgħid li fil-Quddis mhux biss nġeddu sagrifiċċju ta' Kristu, però nġeddu wkoll is-sagrifiċċju ta' Marija, li hija offrit il-bina għas-salvazzjoni tad-dinja. Allura ħejja nkunu konxi l-mod kif aħna nqazzu niċċelebraw din l-Ewkaristija. Illi anke minn ġewwa fina nħallu din l-imħabba li Ġesu toħroġ tkun trasmessa. Il-mod kif aħna nqarbnu. Il-mod kif inqarbnu. Permettuli ngħidha mod goff. M'aħniex inqasmu pastizzi. M'aħniex inqasmu l-ħelu. Il-ġisem ta' Kristu li qed f'idejk. Il-mod kif taqbad l-ostja. Il-mod kif tippreżenta lill-poplu ta' Alla. Il-konvinzjoni li biħatejt il-ġisem ta' Kristu, il-ġisem ta' Kristu li tistenna il-bniedem għal dik is-sekonda jagħmel dik il-laqgħa diretta ma' Ġesu li int saċerdot qed timmedja. Anka jekk quddiem xi kuntant bruda, passività quddiem in-nies, laqas jgħidulek ammen jew ma jgħidu xejn. Jew tarhom jitqarmu b'dik iċ-ċerta indifferenza kemm tweġġa' eżisti l-qalb tas-saċerdot meta jara n-nies. Saċerdot iweġġa, saċerdot li ħobb il-Ġesu jweġġa meta jara l-indifferenza fil-poplu ta' Alla kif rajna li jgħid il-kurat ta' Ars fil-katakesi tal-ġimgħa li għaddiet nibki għax intom ma tibkux qudiemtom bit-tagħkom, inħoss għax intom ma tħossux quddiem Alla l-imħabba tiegħu. Però mod kif inqarbnu nisistijaj, aħna rridu nnuru din id-dinjità għax ħafna drabi sfortunatament devozzjoni u rispett vera l-Ewkaristija naqas għaliex trattajna ħażin l-Ewkaristija u forsi anke aħna stess saċerdoti li mhux dejjem nuru dik l-imħabba u rispett. Il-mod kif aħna nqarbnu. Naħseb anke l-preżenza tagħna bħala saċerdoti fil-Knisja kif għandha tkun. Diskors fil-Knisja, kemm aħna nippromovu l-Knisja li verament hija ambjent ta' talb mhux billi ngħiduha, imma anke billi ma nitkellmux fil-Knisja. Nitkellmu f'post ieħor. Il-mod kif mhu speċjali li nkunu ħafna fil-Knisja kif nistmaw il-preżenza Ewkaristika, ir-reverenza l-qima li aħna nuru. Mhux fil-Knisja nġibuha mużew u nsuri gwidi ta' turisti u niżvalutawha mill-post tat-talb tagħha. Vera Knisja għandha elementi kulturali tagħha, però m'għandha qatt tissagrifikhom għal dik li hija l-ħajja spiritwali u rispett vera. Għax nagħmlu żbalji kbar. Aħna maħniex mużew xew. Aħna qegħdin hemmhekk biex inwasslu il-Kristu, jekk hemm bżonn anke permezz tal-kultura, però ma rridu qatt nagħmlu kompromessi fejn jidħol l-ambjenti tal-tagħna u s-saċerdot iva. Il-Knisja l-post li tiċċelebra tal-Ewkaristija nibqgħu nirrispettawha b'ħafna dinjità. Anke bħala saċerdoti żisid l-attenzjoni li ma nkunux laxki kif qed jgħidilna l-kurat ta' Ars f'dik li hija il-kelma ta' Alla li aħna qegħdin hemm nisimgħu din il-kelma wkoll mal-bqija tal-poplu ta' Alla. U l-predikazzjoni fil-Quddisa li noħduha b'serjetà, b'preparazzjoni, b'imħabba, passjoni, b'żelu. U mument fejn tant nies għandhom iċ-ċans li jisimgħu kelma tajba, kelma ta' ġid, kelma ta' Alla mhux kelma tagħna. Jew naprofittaw ruħna kompletament minna din il-ħaġa. Inħossuha responsabilità fina biex b'imħabba u passjoni inwasslu grazzi tal ħafna saċerdoti jgħixu dan kollu, però jew aħna anke bħala lajċi ngħinu s-saċerdoti jgħixu anke din ħaġa li ma jkunux laxki fl-Ewkaristija. Billi anke jaraw fil-poplu ta' Alla entużjażmu fil-Quddisa għax faċilment li nittieħdu. Il-kurat ta' Ars eżistijaj, apparti ċelebrazzjoni tal-Quddisa, kien jagħmel enfasi kbir qawwi fil-ħajja tiegħu fejn tidħol l-adorazzjoni Ewkaristika. Insibu li l-kurat ta' Ars kien ikun quddiem Ġesu fil-għodu u fil-għaxija kun jum. Jibda l-ġurnata miegħu u jispiċċa miegħu. Ma kienx jiddejja l-jom fuq flus fil-parroċċja biex jiżejjen it-tabernaklu biex juri din il-ħaġa kbira l-persuna, divinità, l-ġisem, ruħ u d-divinità ta' Ġesu fl-Ewkaristija mqazza biex juri anke minn barra din l-imħabba li kellu lejn dan is-sagrament. U Ars waslet ukoll biex imitat il-kappellan tagħha li meta jriditu kienet taf li f'ċertu momenti ħajkun quddiem is-sagrament, f'momenti oħra qed jgħallem u jipritka, f'momenti oħra qed jaqarar. Però ħadet l-eżempju tiegħu
u kienet tmur titlob hija wkoll tgħidilna l-istorja qudiem is-sagrament. U naħseb anke hawnhekk aħna bħala saċerdoti s-sejda l-qudies irid jispikka ftit għalina, irid ikun ta' dawl ftit għalina wkoll. Fejn tidħol mhux biss il-qudies imma l-adorazzjoni Ewkaristika. Sfortunatament, sfortunatament, hemm ċerti ambjenti fil-Knisja, ċerti teoloġi, ċerti ħassiba, illi żvalutaw l-importanza tal-adorazzjoni Ewkaristika. B'argumenti bħalma huma isma' Ġesu ħallinna l-Ewkaristija biex nirċevuh u mhux biex nadurawh. L-adorazzjoni Ewkaristika daħlet fil-Knisja bil-Konċilju ta' Trentu b'reazzjoni għar-riforma protestanta, għaliex il-protestanti ċaħdu l-preżenza reali, allura l-Knisja Kattolika biex tkompli tafferma daħlet anka dan il-kult lejn l-Ewkaristija wara il-Qudiesa wkoll, għax aħna nemnu li Ġesu jibqa' preżenti u ħaj fl-Ewkaristija sakemm jispiċċaw l-ispeċi Ewkaristiċi. Allura jidrek isma' Ġesu ma waqqafx l-Ewkaristija biex nadurawh fiha, imma waqqafha biex nirċevuh u nifqu hemm daqshekk. Sal-punt isistijej, il-saċerdoti infushom jiena tqajt ma' saċerdoti tqajt anke ma' parroċċi barra minn Malta, illi ma jemnux bl-adorazzjoni Ewkaristika. Tqajt magħha l-Ingilterra, tqajt magħha l-Italja, kelli ċirkustanzi l-Amerika u l-Awstralja ta' persuni minn hemmhekk. Is-saċerdoti kappillani stess jitkellmu kontra l-adorazzjoni Ewkaristika, iċaħduha lin-nies u magħha nżid ukoll it-talba ta' Rużarju. Illi ma jemnux fih u jċaħduh. U naħseb irridu nilqgħu l-istijej l-eżempju ta' dan il-qaddis u tħeġġiġa kemm tal-Papa Ġwanni Pawlu Tieni li kif nafu għamel ħafna enfasi fuq dil ħaġa fil-ħajja tiegħu għas-saċerdoti u anke l-Papa Benedettu 16 diversi drabi kellem dwar l-adorazzjoni Ewkaristika anke fil-ħajja tas-saċerdot li rridu naqbduha mill-ġdid. Mhuwiex ħin moħli eżistijej lis-saċerdot għatta ħin quddiem is-sagrament. Is-saċerdot ma jistax jinqabad fil-mentalità tal-production ta' żminijietna. Li huwa validu daqskemm qed jipproduċi daqskemm qed jagħmel suċċess. Is-saċerdot il-qawwa tiegħu qiegħda fi Kristu u fi Kristu fl-Ewkaristija fit-talb. M'għandna l-ebda saċerdot kanonizzat fil-Knisja illi ma kienx devot ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Mhux devozzjoni sentimentali qed nitkellem minnha, ma' relazzjoni ta' mħabba vera li tqatta ħin f'riġlejh kif għamlet Marija, oħt Marta, f'riġlejh, kif talabna Ġesu fil-Ġetsemani jibqgħu hawn u wissru miegħi. Fl-Ewkaristija eżistijej il-Knisja tħeġġiġna biex tkun estensjoni ta' ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Ċertament iva, Ġesu ħalla l-Ewkaristija primarjament biex nirċevuh. Però li għandna dil-preżenza tiegħu magħna aħna nibqgħu nadurawh, aħna nibqgħu inqimuh, nibqgħu ngħixu miegħu jsir il-qofol vera tal-ħajja spiritwali tagħna anke f'dik l-adorazzjoni Ewkaristika. Allura mhux biżejjed li s-saċerdot eżisti jiċċelebra l-Qudies. Huwa msejjaħ li jsib ħin jadura l-Kristu fl-Ewkaristija u msejjaħ ukoll biex jagħmel dan mal-poplu ta' Alla u jkun hu l-ewwel eżempju, mhux jorganizza l-adorazzjoni Ewkaristika mbagħad huwa mhuwiex preżenti, ma jkun preżenti hu stess mal-poplu tiegħu. Għall-grazza tal-Alla aħna f'Malta għandna tradizzjoni sbieħ fejn tidħol l-Ewkaristija, anke l-adorazzjoni Ewkaristika l-40 uri l-ewwel ġimgħa tax-xahar, il-ħamis diversi parroċċi l-kappellani stess ikunu preżenti u jmexxu huma stess l-adorazzjoni, għandna eżempju sabiħ ta' saċerdoti. Però faċilment esistej ukoll anke f'pajjiżna jiena tqajda u ċirkostanzi f'Malta li tidħol mentalità minn barra illi ma tmurx mal-ispirtu tal-ħajja saċerdotali tagħna. U allura aħna wkoll anke intom eżis lajċi ejnu s-saċerdoti jiskopru aktar, tuhom iċ-ċans li jkunu qudiem is-sagrament. Qatt riflettejtu għalajċi, ħuta lajċi, illi tagħtu ħin is-saċerdot biex jitlob. Qatt realizzajtu li s-saċerdot għandu ħin biex jitlob u int tipprovdilu l-ħin biex jitlob. Ma jistax ikun is-saċerdot ikun kontinwament on call, anke llum bil-mobile, ma jistax ikun. Li qed hemmhekk kontinwament għal bżonnijiet ta' kulħadd. Anka Ġesu kien isib il-moment li kien jinqata' għalih waħdu. U hemm bżonn li anke l-insara poplu tal-Alla jirrealizza jrid jagħti spazju u ċans is-saċerdot li jitlob. Irid jagħtih iċ-ċans li jkun mal-mulej fil-ħajja tiegħu. Mal-mulej fl-Ewkaristija mqazza jew ma niddejqux eżistijej bħala saċerdoti nkunu aħna promoturi tas-sew fil-verità tal-imħabba vera lejn Kristu u lejn Kristu fl-Ewkaristija. L-Ewkaristija eżistijej fil-ħajja ta' San Ġwan Marija Vianney mela kienet vera iċ-ċentru
fejn iċ-ċelebrazzjoni u fejn hija il-ħajja ta' talb.